medo da seco, a rena lhe com medo, o negro no rei. O mago repradana, e pobre e framana, fora o senhor. Taslima fil-bidu tas-seklu 20, Belt Żgħira miżawda b'suldati u baħrin Ingliżi u popolazzjoni ta' madwar 13,000 ruħ. Tnejn minn dawn ir-residenti, is-Sinjuri Miller u Portelli, għarfu li pajjiż ta' jkun kbir biss meta jrawwem fiħdanu tim ta' gladjaturi li jissiltu fil-logħba tal-ballun u li jidħlu għall-Benija għall-kull onur li setgħu jiġbdu lejn nieshom. Nhar is-Sibt, 3 ta' Ottubru 1908, fil-ground ta' Pembroke, libsu l-kuluri tas-sliema l-ewwel 11 li qatt kien hemm. Żgħira, Richardson, Rowley, Rossi, Dimek, Sherry, Tonna, Dai, Miruzzi, Żgħira u Della Sara. Fit-12 ta' Deċembru, it-tim lab kontra skwadra tal-artillerija Ingliża. U fit-19 ta' Deċembru, il-Wanderers raġaw iffaċċjaw lill-Ingliżi u rebħulhom 3-2. Fis-sena ta' wara l-1909 il-klab mexa iktar il-qudiem. Mhux biss taslima qelbu lill-diversi timijiet lokali u tas-servizz Ingliżi, iżda kienu wkoll wieħed mill-5 membri fondaturi tal-Malta Football Association. Fl-ewwel league immexxi mill-MFA, is-Sliema Wanderers rebħu għadd tal-logħob. Ġew ukoll witch in witch għall-ewwel darba mar-rivali eterni tagħhom, il-Furjana. Fl-10 snin ta' wara, il-Blues rewx pedamenti sodi kellhom. Irnexxilhom jieħdu il-Curses Shield u fl-għeluq tad-diċenju rebħu wkoll il-league wara li jelbu lil kull tim li lab kontrihom. Is-suċċessi komplew. Fl-20-jiet is-Sliema raġgħu rebħu l-lig 3 darbiet oħra u anke bdew jilagħbu ma' timijiet barranin. Fl-1924 il-Wanderers kisbu wkoll l-ogħla onur, il-Quadruple Crown, għax ħadu l-Kassar Cup, il-Curses Shield, is-Simmons Cup u rebħu wkoll il-lig. Sakemm bdiet il-gwerra, il-Blues ziedu magħhom l-żagħżugħ promettenti Tony Nicol. U komplew jiġbru il-premijiet billi rebħu l-lig 6 darbiet, il-Curses Shield 3 darbiet u l-FA Trophy 4 darbiet. Kienu koll l-ewwel tim Malti li kellu l-kuraġġ imur jikkompeti lil-in minn xtutna u joħroġ rebbieħ fuq timijiet kbar bħal Meteor ta' Ċekoslovakkja u l-Hijacks tal-Jugoslavja. Spiċċat il-gwerra, iżda l-Wanderers komplew jiġġieldu. U reġgħu ħadu l-FA Trophy, il-Kassar Cup u l-League. F'nofs is-seklu, il-kanuni ta' taslima baqgħu jisparaw u l-goals ma seta' jżommhom ħadd. Il-Kassar Cup rebħuha darbtejn, il-League 3 darbiet, l-FA Trophy 4 darbiet u x-Xikluna Cup 8 darbiet. Elbu u koll avversarji mill-Austria, l-Ingilterra, Tripli u mill-Italja u fl-1956 il-Blues reġgħu ħadu il-Quadruple Crown. L-istaġun ta' wara ġab miegħu ċerta nostalġija għax kien dak li fih irtira il-famuż captain ta' team Tony Nicol. Fil-qoċċata ta' karriera li rati jirbaħ l-onur ta' l-aqwa skora 8 darbiet. Fis-sittinijiet, il-Wanderers reġgħu akkwistaw Quadruple Crown oħra. Ġew l-ewwel fil-lig 3 darbiet u rebħu home kontra Panathinaikos tal-Greċja. U fis-sebajnijiet reġgħu ħadu l-lig darbtejn flimkien mal-Christmas Cup, il-Sons of Malta Cup, l-FA Trophy għal darbtejn.
u tazza indipendenza għal-tlet darbiet. Labu wkoll kontra l-ġiganti skoċċiżi, is-Celtic ta' Glasgow. L-10 snin ta' wara ma kinux l-aħjar fl-istorja ta' Sliema Wanderers. Kien hemm relegation u l-league intrebaħ darba biss. Iżda kien żmien importanti wkoll għax il-klabb reġa' wara li kien għadu pionier meta fetaħ l-ewwel nursery f'Malta fuq inizjattiva tal-maħbub Juicy Fava. Id-diżajnijiet bdew aħjar. Il-klab inaugura l-ewwel ground bit-turf sintetiku u rebaħ l-FA Trophy, Super 5 Tournament u l-Euro Cup. Fl-1995, Carmel Bozzittil ħaddan il-flok il-blu. U t-mexxija ta' Sliema għaddiet f'idejn Robert Arrigo. Robert ġab ix-xorti miegħu, għax sena wara il-Wanderers reġgħu rebħu l-Premiership League u wara ħadu r-Rothmans Super Cup. Fidejn Robert il-klabb kiber sew. Biss sal-ħarra seklu n-nursery kienet qed tħarreġ sa 1000 tifel kull nhar ta' sibt. U l-millenju l-ġdid ġi mammet bir-rebħ ta' 3 tazzet, it-tazza Love and Brow, Rothmans Trophy u Super Cup. Fis-sena 2002 il-Blues reġgħu rebħu t-tazzetz ta' Love and Brow ta' Super 5 u s-sena ta' wara ħadu t-tazza Love and Brow u Championship tal-Premier League. Fl-2004 il-Wanderers refgħu t-tazza tal-Premier League u l-oħra tal-Love and Brow. U fl-2005 reġgħu rebħu l-League għat-tielet darba nfila fl-imkien mal-Euro Cup. Fiż-żmien li għamel bħala President, Robert mexxa l-Sliema Wanderers berf, entużjażmu, kuraġġ u determinazzjoni. Kompla jifrex l-influenza tat-tim li lin minn ġdudna permezz ta' ġemellaġġ mat-tim Taljan tal-Viċenza, fil-waqt li għal Malta irsista kien felaħ biex il-klabb ma jindifinx taħt it-terrapin tal-proġett ta' tinje. Robert issielet ukoll f'livell nazzjonali biex il-futbol Malti jeħles mill-influenza ħsiena li tapnulu ismu. Taħt it-tmexxija tiegħu il-Wanderers rebħu l-League għas 26 darba u żammew il-pożizzjoni tagħhom bħala t-tim li rebaħ l-ikbar numru ta' tazzi. Iktar minn hekk, Robert ta' direzzjoni lill-klabb b'istorja twila drammatika u mimli onuri biex jibqa' mixi fit-triq ta' suċċess. Xogħolna hu li nkomplu l-ħidma tiegħu biex il-Wanderers jibqgħu issa u dejjem fil-quċċata tal-futbol Malti. Felu dawn il-mid-sena glorjużi, nqumu u niftakru fil-players u f'dawk kollha li wasluna sawn illum. U ngħidu b'ferħ, viva Robert! Viva l-Blues! Viva Sliema Wanderers! Il-lejzi kone sa' xare, kul ħaddi ħor.